Ninsabu fil-Knisja ta' San Bartolmew, fil-kumpless Rużar Briffa ġewwa San Vincenz de Paul. Jum speċjali, jum id-dedikazzjoni lill-Alla ta' din il-Knisja. Iżda dwar dan l-avveniment speċjali, ħanitkellmu ma' Father Lino Azzoppardi li huwa id-direttur spiritwali ta' San Vincenz de Paul. Father Lino, x'inhi l-istorja ta' din il-Knisja? X'inhi r-rabta illi għandha ma' San Bartolmew? Dan huwa il-kumpless residenzjali li inħaseb għal kura tal-morda bil-lebra. In-naħa tal-irġiel ta' dan il-kumpless infetħet fl-1890 għal 90 pazjent, fil-waqt li in-naħa tan-nisa infetħet fl-1912. Din hija l-parti ċentrali hawnhekk hawn il-Knisja. Din hija Knisja tal-1911. It-titular qiegħed warajja huwa il-Madonna Għajnuna tal-Insara, din l-istatwa sabiħa tal-Madonna. Tirrappreżenta lill-Madonna Għajnuna tal-Insara. Imma il-Lebrużi li numru sew minnhom kienu ġejjin mill-parroċċja tal-Gargur ġabu magħhom ukoll id-devozzjoni lejn dan il-qaddis, San Bartolmew. Il-parroċċja tal-Gargur hija dedikata lil San Bartolmew. Ukoll San Bartolmew ħal martirju billi tqaxritlu l-ġilda, billi qaxrulu l-ġilda. Il-Lebrużi kienu jħossuhom qrib ta' dan il-qaddis għax il-lebra hija marda fil-ġilda u fil-ġisem, hija marda li tħassar il-ġisem. Allura kellhom devozzjoni partikolari lejn dan il-qaddis. Illum se nikkonsagraw din il-Knisja u se nikkonsagrawha lil Sittna Marija Għajnuna tal-Insara, kif inhu t-titular. U lil dan il-qaddis, lil dan l-Apostlu San Bartolmew. Id-dedikazzjoni se tkun lil Sittna Marija Għajnuna tal-Insara u lill-Apostlu San Bartolmew. U għalfejn ħassejtu l-ħtieġa li tikkonsagrawha din il-Knisja? Din il-Knisja se nikkonsagrawha għax indunajna bluzu li mhijiex ikkonsagrata, m'hawnx is-sinjali li xi darba kienet ikkonsagrata, nafu li din il-Knisja dbirket. Qedlek li din hija Knisja tal-1911. Nafu li dbirket fl-ewwel ta' Ottubru tal-1911 mill-Vigarju Ġenerali ta' dak iż-żmien, Monsinjur Angelo Portelli, Dominikan. Imma waqfu hemm qatt ma kkonsagrawha u mill-lider qatt ma kkonsagraw artal, u llum dak li ser nagħmlu se nikkonsagraw dan l-artal biex fuqu niċċelebraw l-Ewkaristija u se nikkonsagraw din il-Knisja. U se nwaħħlu s-sinjali ta' din il-konsagrazzjoni li huma s-slaleb fl-irħam tal-konsagrazzjoni. Bil-konsagrazzjoni tal-Knisja se nkunu qed infissru li hawnhekk se jkun post ta' talb, post li fih niltaqgħu ma' Alla. U x'inhuma l-ewwel passi li ħadtu biex eventwalment din il-Knisja se tiġi kkonsagrata llum? Tkellimna mal-management, tkellimna mar-rappreżentanti tal-Arċisqof u flimkien għax miż-żewġ naħat kien hemm ix-xewqa li din il-Knisja tkun ikkonsagrata, bdejna nħejju biex din il-Knisja tkun ikkonsagrata. Ħsibna għal artal. Ma kienx hawn artal fiss bħalma qegħdin taraw li issa se jkollna li issa għandna. Inħadem dal-artal fl-irħam minn wieħed mill-ħaddiema ta' hawnhekk, Michael Bonnici, li se jiġi konsagrat. Inħadmu slaleb tal-konsagrazzjoni li se jitwaħħlu mal-4 pilastri tal-Knisja fejn l-Arċisqof se jitla' jidlek biż-żejt. Il-konsagrazzjoni tal-Knisja se ssir b'dan il-mod, billi l-Arċisqof se jitla' f'dan l-4 postijiet u jidlek il-ħitan biż-żejt. Filwaqt li l-konsagrazzjoni tal-artal se ssir billi hu se jferra iż-żejt tal-griżma, żejt ikkonsagrat fuq wiċċ l-artal. U issa li l-Knisja ħadd tiġi kkonsagrata, dan xi jfisser? Li issa l-Knisja se tkun ikkonsagrata ifisser li dan il-post se jkun kollu kemm hu għal qima ta' Alla. Hawnhekk ma nistgħux nagħmlu attivitajiet oħra jekk mhux il-quddiesa, jekk mhux momenti ta' talb. Li se nikkonsagrawha ifisser li se nagħtuha kollha kemm hi lill Alla.
se ssir esklusivament għall-użu tat-talb. U din hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Niġu hawnhekk biex niltaqgħu ma' Alla. Il-Knisja mhux bħal kull post ieħor nistgħu nibdlula l-użu tagħha skont il-ħtieġa. Il-Knisja tibqa' dejjem b'dan l-iskop. Niġu hawnhekk biex nitolbu, niġu hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija. Fuq dan l-artal, issa li se nikkonsagrawh ma nistgħu nagħmlu xejn jekk mhux niċċelebraw l-Ewkaristija. Inġibu l-ħobs u l-inbit li Ġesu stess jibdilhom fil-ġisem u d-dem tiegħu. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eżis, aħna li sejrin niddedikaw bis-solennità kollha dan il-min il-mulej, bl-umiltà kollha nitolbu lill-mulej Alla tagħna biex joġbu jbierek dan l-ilma ħolqien tiegħu li aħna se nroxxu fuqna tifkira tal-Mammudija tagħna u b'sinnal ta' penitenza. Il-mulej innifsu jgħinna bil-grazzja tiegħu biex nilqgħu bil-qalb kull ma jnebbaħna l-Ispirtu qaddis tiegħu li rċivejna fil-Mammudija tagħna ħalli nibqgħu fidili lejh fil-Knisja tiegħu. U Alla bik il-ħlejaq kollha jaslu għad-dawl tal-ħajja. U Alla inta tħobb lill-bnedmin li mhux biex tieħu ħsiebhom bħala missier imma wkoll tneħħilhom bnubithom bil-qawwa ta' mħabbtek u bla qiegħda treġġaħħom lura għand Kristu ir-ras tagħhom. Fid-den u ħnina tiegħek intritt li daw kollha li bħala midinbin jinżlu fl-ilma mqaddes biex l-imkien ma' Kristu jmutu għad-dnub mill-ilma jitlgħu safja minn kull ħtija u jsiru membri tal-ġisem ta' Kristu u werita miegħu tal-premju ta' dejjem. Qaddis għalhekk bil-barka tiegħek dan l-ilma ħolqien tiegħek biex imraxxax fuqna jkun għalina sinjal tal-Mammudija tagħna ta' dak il-ħasil ta' salvazzjoni li bihimna btitfin fi Kristu sirna tempju tal-Ispirtu qaddis tiegħek. U għamel li aħna il-koll naslu fil-belt qaddisa Ġerusalem tas-sema fl-imkien maħutna kollha li matul iż-żminijiet li ġejjin jiċċelebraw il-misteri qaddisa f'din il-Knisja bi Kristu Sidna.
Alla missier ta' kull ħnina bil-grazzja tal-Ispiritu qaddis tiegħu isaffi lilna li aħna t-tempju fejn jammaru. Amen. Gloria in excelsis Deo. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tridna niċċelebraw il-misteru kollu tal-għajt bħala westa waħda kbira matul iż-żmien qaddis ta' 50 jum. Għamel il-ġnus imxerda kull wieħed bil-sin għalih bil-grazzja tiegħek ikunu ġemma bejnietom fl-istqarrija waħda ta' ismek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien Mosè telaħ ħdejn Alla u l-mulej sejjaħlu mill-muntanja u qallu: Dan qejt lil dar Ġakob u qarraf lil ulied Iżrael. Rajtu intom x'għamilt lill-Eġizzjani u kif lilkom ġarrejtkom fuq il-ġwienaħ tal-ajkli u ressaqtkom lejja. Issa jekk tisimgħu leħni
u żommu il-patt tiegħi, intom tkunu l-wirt tiegħi minn fost il-popli kollha, għax l-art kollha hija tiegħi. Intom tkunu għalija saltna ta' qassisin u ġens qaddis. Dan huwa l-kliem li tgħid lill-Ulied Iżrael. Imbagħad Mosè mar sejjaħ lix-xjuħ tal-poplu u qegħdilhom qudiemhom dan il-kliem kollu li ordnalhom il-mulej. U l-poplu kollu wieġeb bleħen wieħed u qallu kull ma qal il-mulej aħna nagħmluh. Fit-tielet jum mas-sebħ kien hemm rat u beraq u sħab oħxon qatt tal-muntanja. Instama' wkoll iż-żarżir qawwi ta' tromba u triet il-poplu kollu fil-kamp. Mosè ħareġ il-poplu mill-kamp biex jiltaqgħu ma' Alla u wafqu f'riġlejn il-muntanja. Il-muntanja tas-Sinaj bdiet tiddaħħan kollha kemm hi għax niżel fuqha l-mulej fin-nar. Id-duħan beda tiela l fuq bħal duħan ta' forn u l-muntanja kienet titeżżes kollha. Kull ma jmur id-daqq ta' tromba kien dejjem jitqawwa. Imbagħad tkellem Mosè u Alla wieġbu brada u niżel il-mulej fuq il-quċċata tal-muntanja ta' Sinaj u l-mulej sejjaħ lil Mosè biex jitla' fuq il-quċċata tal-muntanja. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej ma dawk l-għandhom il-biża tiegħu. Flimkien, Birek ruħ
Tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu sissa jitnied bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni ta' wlied, il-fidwa ta' ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġa jkun ra. Imma dak li qegħdin nittamaw, jekk maħniex narawh, qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll l-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu, bit-tnejjid li ma jistax jitfisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu tinfet il-qlub jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej.
Evangelju skont San Ġwan. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħen qoli: min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħajj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih. Għax l-Ispirtu kien qatt ma natolhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin nikkonsegraw dan il-post ta' kult, ta' qima, aħna nibdew il-festa solenni ta' Pentekoste ta' Għajt il-50. Ejjew nirringrazzjaw il-mulej tad-don tal-Ispirtu Santu li l-mulej sejjaħlu għajn xmara ta' ilma ħaj. Fil-bidu ta' din ir-rit raxxaxna l-ilma mbierek fuq dan il-post fuqna. U din il-ħaġa tfakkarna li dak li qegħdin nikkonsagraw illum huwa sinjal ukoll tal-għaqda ta' bejnietna. Aħna qegħdin nikkonsagraw, qegħdin niddedikaw għas-servizz esklusiv ta' Alla lil dan l-artal, lil ħitan ta' dan it-tempju l dan it-tempju li ġa kien imbierek fl-1911. Imma llum bil-konsagrazzjoni qegħdin mhux biss nofruh lil Alla, imma naċċettaw ukoll id-don li jagħti Alla bil-barka tiegħu. Dan l-imkien irid ikun sinjal tal-preżenza tal-Alla fostna, tal-barka tiegħu, irid ukoll għalina il-bib tal-ġenna. Jalla t-talb li nofru hawnhekk kif tajt il-Knisja f'dan ir-rit sabiħ jitlaq quddiem Alla bħala talb li aħna nagħmlu mill-qalb. Titlu sabiħ tal-Ispirtu Santu huwa armonija. L-Ispirtu Santu tinduna bil-frott tiegħu meta kollox jaqaf postu. L-għadu iġib il-firda, iġib il-konfużjoni. Imma l-Ispirtu Santu anke meta jwiddibna, anke meta jagħtina kelma li tfejjaq, iwassal għall-għaqda ta' bejnietna, għall-paċi tal-qalb, għall-serħan tal-menti, il-fejqan tar-ruħ. Ejjew nitolbu li dan il-post li ra tant batija dawn l-aħħar sekli, li ra ukoll il-ħidma ta' tant esperti, inkluż Rożar Briffa, nies li taw ħajjithom għal komunitajiet li jgħixu hawn. Ikollu bidu ġdid bil-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju, imma jibqa' jkun sinjal ta' fejqan, ta' kura, ta' għoża, ta' għaqda. Jalla jkun għalina l-koll tieqa miftuħa fuq il-ġenna l-għadba ta' destin sabiħ li ma jispiċċa qatt. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina
bata ta' Ponzju Pilatu, miet u difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-salbna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda għall-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżis ħatitlaq quddiem Alla, il-Missier li jista' kollox, it-talba tagħna b'Ġesu Kristu, miegħu jissieħbu l-qaddisin li kellhom sehem fil-passjoni tiegħu u issa huma mseħbin miegħu fil-mejda tas-sema. San Francisco, San Domingo,
San Francisc, San Juan Maria, San Vincenz de Paul, San George Preca, Addisim presbiteriu religiosi, Santa Caterina da Siena, Santa Teresa da Gesù, Santa Giovanna Antida, Addis in Vergini, San Anton Maria Zaccaria, San Giuseppi, San Riccardo, San Camillo, Addis in Tobba Unfermira, Beata Deodata, Beatu Ignazio, Addis incollata alla, Urihni namana, min kuldeni, min kuldnub, mil-mewt ta' dejjem, bl-inkarnazzjoni tiegħek, bil-mewt u l-qawmin tiegħek, bl-Ispirtu Santu li sawwabt fuqna, midim bin, mexxi u ħares lill-Knisja mqazza tiegħek, żomm fir-reliġjoni mqazza lill-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja. Tislim waqda tassew lil-ġnus kollha tad-dinja. Ejna u ħarisna fis-servizzi mqaddes tiegħek. Ikkonsagra din il-Knisja. Ġesu binalla l-ħaj, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tana, li tqaddes u tmexxi l-Knisja tiegħek jixraq li nxandru ismek bi kliem ta' ferħ għax illum il-poplu tiegħek b'ċelebrazzjoni tas-sew solenni jixtieq jiddedikalek għal dejjem din id-dar tat-talb fejn jista' jqimek bit-tieba kollha, fejn jiġi mgħallem bil-kelma tiegħek u fejn jitmantna bis-sagramenti tiegħek.
Dan il-bini u xbija tal-misteru tal-Knisja li Kristu qaddes b'demmu biex tidher bħala rusa mżejna lik bil-ġmiel u l-glorja, bħala verġni magħrufa għas-safa ta' twemmina u bħala ta' ħafna awlied bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Il-Knisja mqazza d-dilja lil mulej għażel għalih li bil-frijaj tagħha timla d-dinja kollha li tolli lejn is-saltna tas-sema merfuħ fuq it-zokk ir-rimi tagħha. Il-Knisja ħinja li tinda li Alla waqqaf fost il-bnedmin, it-tempju mqaddes mibni b'ġebel ħaj fuq is-sisien tal-Apostli bi Kristu il-ġebla tax-xewka. Il-Knisja merfuha fil-għoli, belt mibnija fuq il-quċċata ta' muntanja, tidher minn kull imkien u diddi għal kulħadd, fejn il-ħaruf u l-mużbieħ li jiddi għal dejjem u fejn jidwi l-għana ħlejju tal-ħenij. Għalhekk mulej fix-xejn tagħna nitolbuk tqaddes din il-Knisja u dan l-altar biqdusija mis-sema biex dan il-post ikun imqaddes għal dejjem u dan l-altar ikun mejda imħejjija għas-sagrifiċċju ta' Kristu. Hawn xita ta' grazzi mis-sema tħassar ħtijiet il-bnedmin biex missier u liedek li kienu mejta minħabba dnub jerġgħu jitwildu għal ħajja ta' smewiet. Hawn il-fidili tiegħek miġburin madwar il-mejda tal-artal jiċċelebraw il-misteru tal-għajt u jieħdu l-ħajja bl-ikel tal-kelma u tal-ġisem ta' Kristu. Hawn tidwi l-offerta ħinja ta' tifħir u ratti l-ħajr waqt li leħen il-bnedmin jingħaqad mal-għana tal-anġli u jitla' quddiemek kollu ħeġġa it-talb għas-salvazzjoni tad-dinja. Hawn il-foqra jsibu ħniena, il-maħqurin jsibu ħelsien tas-sew u l-bnedmin kollha jiksbu d-dinjità ta' u li talla sa ma jaslu ferħana fil-belt il-ġdida Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej jqaddes bil-qawwa tiegħu l-artal u l-bini li se nidilku biż-żejt tal-Grisma biex ikun sinjal li jidher tal-Ministeru tal-Kristu u tal-Knisja. Te
ikun it-talb tagħna mulej bħal inċens quddiemek biex kif dan il-bini jimtela bil-fwieħa li taxxa, hekk il-Knisja tiegħek tkun mimlija bil-fwieħa ta' Kristu.
Jiddi fil-Knisja d-dawl ta' Kristu biex il-ġnus kollha jaslu għad-dawl tal-verità. Tra
Ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Xerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna quddiemek u għajn lill-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr. Għax inti biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom ulied adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini u l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tal-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u jgħaqqad f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddis tas-sew int mulej u jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnej Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xems tanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata lina ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalik. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u kluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħar nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rrid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimplew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, ma' San Bartolomew, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, ma' San Sebastjan, ma' San Vincenz de Paul u l-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, l-Isqof Anton, l-Isfijiet, is-saċerdoti u reliġjużi u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Mulej ilqa' bit-tieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li qed tikkonsagralek din il-Knisja. Tkun għalija d-dar tas-salvazzjoni u t-tempju tas-sagramenti tas-sema. Jitħabbar fiha l-Evanġelu tas-slim u ssir fiha ċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa li bihom il-fidili tiegħek imalmin bil-kelma tal-ħajja u bil-grazzja tiegħek fil-mixi tagħhom mill-belt tad-dinja jistħoqilhom jaslu għall-belt qaddisa Ġerusalemm tas-sema fejn int missier ħanin tagħdel lil uliedek kull fejn jinsabu u tħaddanhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna għal ma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubit tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għamil mulej li tqarbina li għamilna tiswilna ta' ġid milli tħeġġiġna dejjem iżjed dak l-ispirtu li inti b'mod tal-aġeb sawwabt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu Sidna. Sagrament fil-kappella. Eccellenza is of Charles Cicluna għal ftit ta' ħin ilu kellu ħallina l-Ministru li kien magħna matul il-ċeremonja kollha għax kellu impenn ieħor. Nirringrazzja lis-Segretarju Permanenti li wkoll ġiet magħna biex taqsam din l-esperjenza. Din hija grazzja kbira għalina, m'għandix il-sin iżjed biex infaħħar il-Alla li tani din il-grazzja. Dil-ġimgħa ħanala 10 snin ġewwa San Vincenz u naħseb li di kienet l-isbaħ esperjenza li tani Alla kemm jien naħdem hawn. Grazzi Father li ġejt onorajtna di ċelebrazzjoni u nirringrazzja l-kulħadd li wkoll ġi hawnhekk magħna. Għall-okkażjoni nixtiequ minn San Vincenz nofrulek rikordju. Hija pittura magħmula għall-okkażjoni mill-pittur John Martin Borg. Nafu li tħobba l-pittura tiegħu, allura rajna kif għamilna dar rikordju għalik. Grazzi. Grazzi. Nirringrazzjakom ħafna ta' din l-esperjenza, nirringrazzjak ukoll tal-klim ġentili tiegħek, tal-partiċipazzjoni, ta' dak kollu li sar biex wasalna dan il-jum li jibqa' nfakkar. U jalla dan il-post ikun dejjem post ta' għoża, bib għall-ġenna. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Alla missir id-daw li l-lum oġbu jdawwa lid-disċipli bl-Ispirtu Santu li sawwaq fuqhom, jagħtikom l-għena tal-barka tiegħu u jkattrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-disċipli bil-qawwa tiegħu jnaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex biha tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. U l-barka ta' Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu tinżel fuqkom u tibqa' magħkom għal dejjem. Morru fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Irroddu ħajr lil Alla, alleluja, alleluja.